Każ riċenti għajjem diskussjoni dwar ir-relazzjoni bejn għalliem u student. Iżda dwar dan il-kodiċi tal-etika tal-għalliema jitkellem ċar. Bażikament il-kodiċi tal-etika jitkellem ċar illi l-għalliema mal-istudenti tagħhom għandhom ikollhom relazzjoni li hija purament professjonali. Franklin Barbara, is-Segretarju Ġenerali tal-Union tal-Għalliema Maltin, qal li l-professjoni tal-għalliema jixraqilha id-dekor u l-integrità. Xogħol professjonali jorbot lil bniedem ma' mġiba serja li tirrifletti fiduċja. L-esperjenza tagħna hija li l-maġġoranza assoluta tal-għalliema jsegwu l-kodiċi tal-etika u anki l-loġika u l-intelligenza ta' persuna tindikalek x'għandek tagħmel u x'm'għandekx tagħmel. Huwa żied jgħid li l-għalliema għandhom joqogħdu attenti minħabba żewġ affarijiet. L-ewwel nett għaliex meta inti qed teżerċita xi forma ta' awtorità trid tkun credibbli, bl-Ingliż jgħidu you have to practice what you preach, u għaldaqstant ma jistax ikun li inti fuq ix-xogħol ġib ruħek mod u forsi barra ġib ruħek mod ieħor. Jiġifieri tkun hemm ċertu konsistenza fil-mod ta' kif wieħed iġib ruħu. Apparti minn hekk, l-awtorità tal-għalliem jew ta' professjonist ieħor tiġi imċekkna jekk ikun hemm ċertu relazzjonijiet li mhumiex ma jkunux adattati. Mistoqsi dwar każijiet fejn il-kodiċi tal-etika nkissru, Barbara qal li dawn huma limitati u dan jikkonferma li l-maġġoranza tal-għalliema dejjem imxew mal-kodiċi. Dwar linji gwida f'dak li għandha x'taqsam il-privatezza fejn jidħlu siti bħal Facebook, Barbara għalhekk. Aħna li nissuġġerixxu lill-għalliema li kemm jista' jkun dak li l-kontenut li jkollhom fuq Facebook ikun wieħed denju tal-professjoni tagħhom, iktar u iktar jekk il-Facebook ikun aċċessibbli għall-pubbliku u qed jiftaħar li jekk inti għallim dejjem. U qal li l-ħajja soċjali u l-ħajja privata m'għandhomx jitħaltu mal-ħajja professjonali filwaqt li l-għalliema għandhom ikunu viċin tal-istudenti imma mhux bħala ħbieb.